L-ewwel ħaġa illum huwa 17 ta' Novembru 2017, intervista ma' Guido Lanfranco fir-residenza tiegħu. X'inhu l-post u l-importanza tal-Presepju fil-miliet Malti? Dana storikament il-Presepju f'Malta ma bedix Malta, imma l-Italja u Spanja u Sqallija iżjed lejna kellhom it-tradizzjoni tal-Presepju. Imma xorta ħadet iż-żmien biex iżviluppa. L-ewwel idea ta' Presepju ma kienet tidher xejn li Presepju. Kien ikollhom xi bambin tax-xema kbir tal-Knisja, ipoġġuh fuq l-artal, il-lejl tal-miliet jifforma parti miċ-ċerimonji tal-miliet. Iġorruh għal fuq l-artal. Imbagħad xi nis-sinjuri kienu jixtru xi bambin mill-Italja, iġibuh Malta u jżejnu bih fil-miliet. Fil-knejjes imbagħad bdew jagħmlu wkoll bambin San Giuseppe u l-Madonna. U anke l-ħmara u l-baqra kienu jagħmlu. Bdew iżidu jiġifieri. Imma Sqallija u l-Italja imma li żied Sqallija kellhom tradizzjoni li jagħmluhom huma l-figuri. U dawn tista' tagħmilhom bit-tafal. Allura Malta kien hawn xi erba' li talmu jagħmlu l-pasturi bħal Sqallin, speċjalment Palermo u Sirakuża u hekk. U kienu jagħmluhom solt il-wieħed jew sitt ħabbiet skont kemm huma sfigurati. Imbagħad kienu ddubbaw il-forom, jgħidu l xi ħadd li jifhem jagħmilhom il-forom. Allura bdew jagħmlu pereżempju 20 San Giuseppe, 20 Madonna, 20 Raj, 20 l-imaġġeb, 20 ir-rieqed. Ipoġġuhom f'xi vetrina żgħira jew xi bieb ta' dar ġo xi kaxxa jidhru bi ħġieġa, ipoġġuhom wara xulxin. U ġeneralment it-tfal kienu jmorru jixtruhom, jiddubbaw xi solt jew sitt ħabbiet u jmorru jixtru l-pasturi. Imma dawn l-essenzjali kien hemm issibhom common factors f'ħafna pasturi oħrajn. Jiġifieri jrid ikun hemm ir-rajja għax li r-rajja der. Irid ikun hemm in-naġġ. Irid ikun hemm il-bambin żgħir tax-xema biex ikun differenti mill-klej. Għax isu x-xema issa tassorbi d-dawl ġo fiha ma tarix definit id-dellijiet fuqha. Allura tagħtiha atmosfera ta' devozzjoni. Irid ikun hemm San Giuseppe u l-Madonna, irid ikun hemm l-imaġġeb idejh it-tnejn fl-ajru, tfisser illi staġeb bis-sitwazzjoni kif inhi twilet il-mulej. Ir-rieqed simbolu ta' min m'għandu naxxa isir. Dawn il-pasturi kellhom tifsiriet kull wieħed. U il-Presepju Malti imbagħad kont isib fih pasturi li jirrappreżentaw sitwazzjonijiet jew xejn mill-ħajja Maltija. Li anzi kienu bdew isiru żewġ tipi ta' pasturi, jekk tikklassifikhom skont id-dera tagħhom. Għax tista' tgħid żewġ tipi ta' pasturi dawk li ttafal dawk tal-ġebel, pereżempju. Ma jiena tinsemmi fuq id-dera tagħhom bħala pastur. Pastur raj wara kollox tfisser. Imma kont tarafhom
il-pasturi għaliex dawk li għandhom kostumi tan-Near East u l-Middle East u l-Iraq u dal-postijiet hekk jilbsu anki somsorijiet. Allura l-Madonna, l-Maddalena u dawk jilbsin somsorijiet li huma kostumi tal-East. Mentri ta' Malta kien hemm min jagħmilhom kostumi Maltin bil-milsa f'rashom ħamra għalhekk jgħidu la milsa imma tista' tkun kolor ieħor ukoll. Xi marra blonnella? ċulqana hija annella mingħajr support fuq, m'għandix kartuna. U bil-fardal dejjem in-nisa bil-fardal. Insomma, kostumi tan-nisa nsibu fl-istampi u fir-ritratti u ripetuti ta' Brocktorf u ta' oħrajn. Dawk kienu żewġ kwalitajiet ta' pasturi. U mbagħad terġa' tagħmilhom żewġ gruppi tajt il-pasturi l-għaljin u l-pasturi l-irħas. L-irħas ma kienx jagħmilhom bil-forma. Jagħmel ftit hekk u mbagħad tiċliqa żeba tkun taf fejn hu wiċċu fejn hu sebgħu ta' sieħu. ċaflis kienu jkunu. Imma kienu jidhru ħelwin fil-Presepju. Illa għaliex minflok il-grotta biss. Għax aħna ngħidu l-grotta wkoll. Grotta fiha biss il-personaġġi essenzjali, mhux iż-żieda. Mentri minn barra il-pasturi essenzjali, il-Madonna San Giuseppe, il-ħmar, il-baqra, eccetera. Kien hemm pasturi oħrajn illi ikunu iżjed fini, allura jkunu 6 pence flok solt. U kien hemm ta' 3 pulsieri u tal-4 pulsieri. Kienu very colorful. U l-Presepju huwa x-xenarju. Ix-xenarju suppost li hu l-Presepju. Allura kienu jimlewh minn kellu l-wisa. Il-Presepju kienu jagħmluh tal-ġebel imtaqqab hawn, ġebel rustiku. Jarmaw, jiżarmaw kull sena, għax dak tarmaw kif trid. Imma waħda mill-gosti li tipprepara l-Presepju kienet li tibnieh bil-ġebel. Mbagħad m'għandniex ngħidu meta l-karti saru iżjed komuni għax in-nies bdew jaqraw u jiktbu. Waste paper kienet intuża biex issir tip ta' karta pesta. Kollha magħmulata mal-ar mill-lamtu jew mill-mitqiegħ. Da żmien hawn laqdiet tal-Presepji. Illa għaliex qabel il-gwerra kienet bdiet tmut it-tradizzjoni tal-Presepji. U wara l-gwerra kienet kważi mietet u spiċċat li jagħmlu l-Presepju pasturi. Bdew ġejjin pasturi tal-plastik mill-Italja. Allura kienet m'hemmx ħajra min jagħmilhom. Imma mbagħad fin-1986 saru żewġ għaqdiet, waħda Għawdex waħda Malta, ħbieb tal-Presepju. Jien kemm l-erba' mort Għawdex nagħmel fuq xi pasturi u Presepju wkoll. Ġeneralment ikun maltemp u ma jaħdimx fil-vapur. Fix-xitwa. Għax iż-żmien ħażin, no? Eżatt. Issa qed ikomplu tradizzjoni billi jagħmlu sessions ta' lezzjonijiet kif tagħmel il-senarju, Il-grotta. kif tagħmel xi pasturi, Eżatt. grotta u mhix grotta. Imma l-għaqda tal-mużew ta' Ġun Ġorġ ngħidula kienet minn tal-ewwel li tiċċelebra l-miliet mat-tfal. Eżatt. Għadhom sal-lum qasmu il-bambini u grotti fis-miliet. Ikollhom bambini żgħar.
u jagħmluhom isar xi ħaġa forma ta' grotta jew maxtura jew xi ħaġa u jqassmuhom. Anki grotta sħiħa li jagħmlu skont min jagħmilhom. Sadattant fost il-pasturi nsibu l-ħmar u l-baqra aħna, mentri il-fuq minn Malta ħadd ma jagħmel baqra. Il-buwe jagħmlu, il-bull, anke bil-Franċiż u l-Ispanjol. U dan Maltin fett lilhom flok il-baqra m'għamlu xejn, m'għamlux il-bull. Allura aħna meta ngħidu il-ħmar u l-baqra la Maltija, il-ħmar u l-barri bil-Italja l-fuq, sqallija l-fuq. Issa ma nafx għaliex ma ġabux il-barri. Ikkontentajna Forsi għax pastażata. Il-barri daqsxejn overexposed. Mentre il-baqra tatik il-ħalib jaqduha bil-qeda fl-art. Aktar mansa. Tajjeb, mal-Presepju fil-Miliet Malti wkoll konna insibu tradizzjonijiet oħrajn, il-bambin tax-xema, pereżempju, il-tradizzjoni tal-ġulbiena, ngħidula aħna, u żgur li hemm użanzi li minn tfulitek għallum intilfu ma' żmien, ma' nixxi ngħidu. Għaliex huwa importanti taħseb inti li bħala poplu Malti u Awġi inħarsu, qed nitkellem fuq il-miliet pereżempju, nħarsu it-tradizzjonijiet Maltin fil-miliet, li il-miliet dak li jagħmlu Malti nożżuh u nħarsuh u ngħadduh lill-ġenerazzjonijiet futuri. Le, importanti bħal ħafna affarijiet ta' heritage oħrajn. Pereżempju, da żmien xi ħadd jgħidlek issa dik id-dar għax għamluha fis-17th century għandha tieħu post illi ma nistgħux nużawha aħna, allura fl-aħħar id-djar kollha jiġu antiki jekk tibqgħu tipproteġġuhom. Allura ma jkollniex fejn nibnu iżjed. Allura jkollhom jinbidlu r-regolamenti. Imma l-konsept ta' heritage irid jinżamm għax il-present huwa mibni fuq il-past. Allura aħna għaliex nilbsu hekk? Għaliex ma nilbsux mod ieħor bħal nistalist? Għaliex l-ikel nagħmluh aħna flok nixtruh lest? Semma hemm ħafna kwestjonijiet bħal dawn. Il-heritage aħna rridu nżommuha meta ngħid aħna minna jaħseb fuqha. Illa we owe our present conditions and country to those before us. Ħadmu tajjeb jew ħażin, ħadmu ma ngħidx dejjem bil-kuxjenza u dejjem mingħajr profitt, għax dika kull pajjiż għandu l-politikanti tiegħu. Mal-businessmen kulħadd rasma rasu u n-nies jisfnu fin-nofs. Il-heritage għandna nirrispettawha għax hija fdalijiet ta' missierna u omna u tan-nies li twilidna fosthom. Meta aħna nitwieldu, mhux aħna rridu nitwieldu, laqas xi ħadd sforzana biex nitwieldu, imma nitwieldu bħala proċess naturali. U il-proċess naturali ma jirrispettax il-heritage għax in-natura mod dak li għamlu n-nies mod ieħor. Allura nirrispettaw il-heritage li tinkludi l-folklore, tinkludi architecture, tinkludi literature, tinkludi devotions. Daw kollha affarijiet li jiżviluppaw mal-bniedem minn żmien li twilit jien ma jistax ikun identiku ma' tissa. U tissa ma jistax ikun identiku ma' tal-passat ta' meta twilit jien. Għax saru ħafna affarijiet in between.
Għadrejna bat toħra. Infatti, jiena namel il-pasturi. Namilhom b'teknika tiegħi allura sikwitna tal-lezzjonijiet kif nagħmluhom. Impinġi. Imma fost it-tpinġi ħafna lokalitajiet Maltin. U kostumi u attivitajiet ta' Malta. Nikteb, il-ħin kollu nikteb dejjem bil-sfond Malti. Għax għadni niftakar meta xi ħadd xi qassis kien qalli għax tikteb fuq il-ħut u fuq l-asafar u fuq l-annimali u l-insetti u fuq in-nies ma tiktibx. Jiena tlu għax il-bniedem għall-annimali għad insomma. Imma xorta bdejt naħseb illi nista' nagħmel iżjed aċċent fuq dak li hu heritage ta' customs u traditions. U meta turi rispett lejn dawk li ġew qabilna, niftakru wkoll illi biex jirrispettawna ta' warajna, irridu nirrispettaw lilhom ukoll. Għalhekk fil-heritage u fil-culture in general ma tistax taqbad u tajt dawk il-ħmir magħhom illi f'dik il-ġurnata jidher l-anġlu jew jiġri xi ħaġa u jitilgħu fis-sema u jinslu l-anġli u dawn. Bażikament kollha ħmerijiet dawn. Imma nżammuhom għax huma parti mit-tradizzjoni ta' qabilna. Rispett. Infatti l-popli differenti biex jagħmlulek dispett iħassrulek xi ħaġa li inti wrid. Bħalma għamlu daw tal-ISIS, tal-Lebanona kissru jew x'għamlu. Eżatt, daħlu s-Sirja. Issa vendikazzjoni biex ineħħu s-sinjal ta' dawk li kienu jirdu l-eruq, tradizzjoni l-eruq tal-poplu, ta' kultura, ta' identità, ta' komunità. Imma indi long run insibu li jekk tagħmel ħsara lil heritage qed turi dispett lejn dak li wrid minn missierek u ommok. Jekk għamlu affarijiet banali u taċċajt, dawk ġew hekk għax kull wieħed jaġixxi skont dak li wired.